Pazjenti li jużaw l-outpatients tal-isptar Mater Dei bdew jirċievu messaġġ fuq il-mobile li fakkarhom id-dettalji tal-appuntament tagħhom. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern innota kif dan is-servizz jista' jagħmel differenza kbira. Waħda mir-raġunijiet għalfejn ikollna waiting list l-outpatients hu li hemm ċertu clinics fejn sa terz mill-appuntamenti ma jinżammux. Pazjenti jinsow jew pazjenti għalhom xi ħaġa u ma jiġux u bekk imbagħad jitolbu appuntament ieħor u dak ikomplu jżid il-waiting list. Minn dan ix-xahar daħħalna sistema fejn il-pazjenti kollha li jkollhom appuntament f'Mater Dei għall-outpatients jirċievu żewġ SMSs wieħed għaxar tim u l-ieħor jumej qabel l-appuntament biex bekk infakruhom u kemm jista' jkun il-pazjenti jżommu l-appuntamenti tagħhom. Fern saħaq li dan huwa pass kbir il quddiem biex mhux biss jitjieb is-servizz, iżda wkoll titjieb l-effiċjenza u l-użu tal-ħin tajjeb tal-ħaddiema u t-tobba. Mix-xahar li għadda bdew jinbagħtu medja ta' 1800 SMS kuljum. Huwa ppjanat li din is-sistema tittieħed pass il quddiem meta eventwalment il-pazjenti jkunu jistgħu jikkonfermaw jew iħassru l-appuntament permezz ta' messaġġ lura. L-Aġent Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, Silja Falzon, saħqet li sakemm titħaddem din l-iskema, il-pubbliku diġà jista' jgħin biex jekk ma jistax jattendi għall-appuntament tiegħu ma jħallix il-ħin skedata li jintilef. Meta jirċievu messaġġ bħal dan, qed inħeġġuhom biex jikkuntattjawna għandna telephone number dirett, ikun jgħid fuq it-ticket of referral tagħhom huwa 2545 7000, iċemplulna fuq dak in-numru biex jafżawna li m'għandhom bżonnu dak l-appuntament. Iktar ma jafżawna kmieni, iktar importanti għax inkunu nistgħu aħna insibu pazjenti ieħor li jattendi flok għal dak l-appuntament. Bekk, wara li l-Gvern naqqas ġustikament il-waiting list tal-operazzjonijiet u ġab il-ħin ta' stennija l-investigazzjonijiet mediċi fl-Isptar Mater Dei kwistjoni ta' ftit sigħat, issa se jkompli attakka l-waiting list tal-outpatients. Fost l-affarijiet li saru kien ftehim mal-Assoċjazzjoni tat-Tobba biex jaħdmu iktar ħinijiet anke fl-għaxija kif ukoll issibtu l-ħadd. Hemm ukoll żieda fin-numru ta' tobba u konsulenti li jaħdmu fl-isptar.